Fil-ftuħ tal-konferenza tal-Partit Popolari Ewropew, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li jeħtieġ issir riflessjoni dwar ir-rwol ta' kulħadd fit-tfassil ta' futuri sostenibbli u kompetittiv għall-Ewropa. Semma t-tibdil fil-klima, il-bdil fid-demografija taż-żoni urbani u rurali u l-ħtieġa li jissaħħu mill-ġdid l-ekonomiji lokali bħala sfidi ta' kuljum li qal jitolbu innovazzjoni, kollaborazzjoni u azzjoni deċiżiva. Dr. Grech qal li wasal iż-żmien li kulħadd jingħaqad sabiex tinbena Ewropa fejn il-bliet u l-irħula jimxu l-qudiem, politika li fost oħrajn tinċentiva teleworking fil-waqt li tnaqqas il-konġestjonijiet u l-emissjonijiet, anke b'investimenti lejn infrastruttura ta' trasport ambjentali u mudell turistiku li jirrispetta l-ambjent u jsaħħaħ il-komunitajiet lokali. F'konferenza li saret fit-tmiem is-seminar, il-President tal-Grupp tal-EPP Core, Olgierd Geblewicz, qal li jeħtieġ ikun hemm strateġija u pjani lokali sabiex l-aktar destinazzjonijiet turistiċi popolari ma jkunux iffullati żejjed. Qal ukoll li jridu jiġu indirizzati l-problemi ta' infrastruttura mhux biss fil-bliet il-kbar imma anke fl-iżgħar irħula waqt li titrawhem kooperazzjoni dwar turiżmu u trasport kemm fuq livell Ewropew u anke fuq livell lokali u reġjonali. Ix-Shadow Minister għat-Turiżmu Mario De Marco saqsa jekk iċ-ċittadin hux qed isir vittma tas-suċċess tat-turiżmu jew hux qed isir benefiċjarju u qal li fil-waqt li n-numri għoljin ta' turisti jġibu magħhom ċerti vantaġġi, jġibu wkoll bosta żvantaġġi għax qal jimpattaw fost l-oħrajn l-infrastruttura, l-iżvilupp, il-prezzijiet tal-proprjetà, il-kiri, is-sistema ta' drenaġġ u l-elettriku. Ix-Shadow Minister żied jgħid li trid tiġi riveduta l-istrateġija fit-turiżmu billi fost oħrajn isir eżerċizzju ta' carrying capacity tal-pajjiż, tiġi aġġornata l-leġiżlazzjoni sabiex tirrifletti l-bżonnijiet tal-lum u jkun hemm l-infurzar, issir strateġija ġdida ta' marketing u l-pajjiż jara f'liema tip ta' turiżmu jrid jattira. Anthony Kirkhope, il-President ta' Reġjun il-Vant u membru tal-EPP Core, għalli r-reġjuni b'mod speċjali dawk li jinkludu fihom żoni turistiċi jeħtieġu studji biex mhux biss isolvu l-isfidi li għandhom, imma jkunu preparati wkoll għal sfidi li għadhom ġejjin. Fosthom sfidi li se jpoġġu proġetti ġodda li diġà bdew jitwettqu. Għalli t-turist jiġi b'intenzjoni ta' esperjenza partikolari u qal li jridu jsiru studji bilan li titjieb l-esperjenza tat-turist u biex din tilħaq l-aspettattivi ta' dawk li jiġu jżuru l-pajjiż. Waqt is-seminar, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sarulu wkoll żjarat ta' korteżija mill-President tal-EPP Core Olgierd Geblewicz, kif ukoll minn Alberto Cirio, il-President tar-Reġjun tal-Piemonte u Viċi Segretarju tal-Partit Forza Italja.